Mil-qoħ minn folla numeruża għaċċana għal diskors ieħor b'viżjoni għal pajjiżna, il-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza attività politika fix-Xewkija. 21 jum bogħod mill-ġurnata tal-elezzjoni b'entużjażmu u enerġija għalli ġej, il-Prim Ministru qal li kull budget li se joħroġ minn gvern imexxi minnu se jkun aqwa minn ta' qablu. Jekk hemm il-darba tatuna l-fiduċja, anka l-budget li ġej ikun wieħed isu ta' qabel l-elezzjoni, avolja jkun eżatta wara l-elezzjoni ġenerali. Għaliex għandna l-kredibilità. Wara ġimgħa impenjattiva li rati tħabbira ta' proposti f'numru ta' setturi, Joseph Muscat stenna li dawn il-proposti huma realistiċi u bbażati fuq il-prinċipji. Proposti li wieħed li se jitwettqu b'garanzija ta' 4 snin li fihom dan il-gvern żamm kelmtu mal-poplu Malti Wawċi u hekk kommess li se jibqa' jagħmel. Al-kontrarju, il-pajjiż għandu oppożizzjoni li l-kap tagħha qed jippreżenta proposti li ma jagħmlux sens. Ħafna minnhom jew diġà saru minn dan il-gvern jew se jsiru wara li ħabbarhom fil-budget li għadda. Minflok joħroġ bi proposti biex iġib l-investiment, innota l-Prim Ministru Simon Busuttil qal li l-ewwel ħaġa li jagħmel jekk jirbaħ il-gvern hija li jneħħi investiment multimiljonarju fawdex li permezz tiegħu is-settur tas-saħħa f'pajjiżna se jara servizzi ġodda u tal-ogħla kwalità. Dwar dan l-investiment, il-Prim Ministru ħabbar li diġà hemm il-konferma li fl-aħħar tas-sena Għawdex se jara l-ewwel 30 student barrani, numru li se jżied għal kważi 100 fi ftit tax-xhur. U dan huwa biss il-bidu għaliex dan l-investiment mistenni jattira pazjenti barranin li flimkien ma' familthom jiġu għall-kura ġewwa Għawdex. Pazjenti barranin illi huwa stmat minn studji li saru li konna 5,000 fis-sena. Immaġinaw 5,000 persuna illi b'kollox huwa stmat illi ħajħallu fi bwietkom 50 miljun euro oħra fis-sena. Kiri ta' kmamar, kiri ta' flettijiet, ikel minn ristoranti, servizzi li jixru minn Għawdex, trasport, l-affarijiet kollha li jerġgħu jagħtu ħajja oħra ġdida lil-Għawdex, jagħtu ħajja ġdida lil-Għawdex, xogħol f'Għawdex għall-Għawċin. U dan investiment wieħed biss, fakkar il-Prim Ministru, għaliex dan huwa gvern b'viżjoni ċara għal Għawdex, bi track record li jagħti kredibilità u riżultat wara ieħor li qed jisbuq kull aspettattiva. B'dan kollu fl-isfond, il-Prim Ministru fisser kif Għawdex għandu l-għażla f'idejh biex jibqa' jiffjorixxi u jagħmel qabża fil-kwalità. Li Għawdex verament jimxi l-qudiem mhux permezz ta' affarijiet insostenibbli, imma permezz tal-oqsma tal-edukazzjoni u tas-saħħa li ħajġibu l-ġid fil-bwiet tal-Għawċin, li ħajġibu x-xogħol għalikom, ħajġibu x-xogħol għal uliedkom, ħajġibu x-xogħol għal pajjiżna u għalhekk inħeġġeġkom biex fit-3 ta' Ġunju li ġej kulħadd joħroġ jivvota għal kandidati kollha tal-Partit Laburista biex verament nuru li l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.